Negozji lokali li jinvestu fi proġetti li jagħmluhom aktar sostenibbli se jkunu jistgħu jirċievu sa massimu ta' 140,000 euro fajnuna mill-Gvern wara li l-Malta Enterprise estendiet għal sena oħra l-iskema tagħha imsejħa Smart and Sustainable Investment Grant. F'konferenza tal-aħbarijiet f'Ħalfar f'waħda mill-fabbriki li diġà ibbenefikaw minn din l-iskema fil-passat, tħabbar li l-Gvern din is-sena qed jirdoppja l-għajnuna ta' din l-iskema biex issa n-negozji jistgħu jibbenefikaw sa 100,000 euro għal kull proġett. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise, Kurt Farrugia, spjega li din l-għajnuna tista' titla' 40,000 euro oħra f'tax credits skont il-kriterji stabiliti. Mhux biss se tkun qed tirdoppja cash grant, imma se nkunu qegħdin nirdoppjaw l-ammont ta' tax credits li wieħed jista' jieħu over and above il-cash grant. Jekk inti kumpanija jew minn għawdex jew inkella tkun ilek imwaqfa għal madwar 3 snin jew inqas, jew inkella tagħmel energy audit fuq il-kumpanija tiegħek u tippreżentah lil Malta Enterprise. Din l-iskema tipprovdi għajnuna finanzjarja lil negozji li jħadmu proġetti li jagħmlu l-operat aktar sostenibbli, fosthom biex jonqos l-iskart iġġenerat waqt il-produzzjoni, jekk jintuża materjal sostenibbli, jekk ikun hemm effiċjenza fl-enerġija u fl-ilma u jekk tkun xprunata id-diġitalizzazzjoni sostenibbli. Din l-informazzjoni ngħatat waqt żjara li għamlet il-Ministru Mirjam Dalli fil-fabrika Olivibra. Il-General Manager ta' din il-fabrika, Charles Spiteri, spjega kif fl-aħħar snin il-kumpanija ħasset il-bżonn li tinvesti biex tkun aktar sostenibbli u fil-fatt bidlet waħda mill-magni grazzi għal din l-iskema li naqset il-konsum tad-dawl u l-carbon footprint b'aktar minn nofs. Bdejna proċess li nibdu l-magni tagħna. Applikajna għall-ewwel magna li nbidlet għal Smart and Sustainability Grant, fejn ħadna grant ta' 50,000. Hija ta' għajnuna għall-industrija għaliex anke hija ta' inċentiv għall-industrija biex ikomplu jimprovjaw, ġifieri taf li ħadd improvja kemm direttament fil-proċess imma anke indirettament permezz tal-grant li qed tirċievi. Il-kumpanija bdiet topera fl-2008 b'6 ħaddiema. Illum tħaddem xejn inqas minn 44 persuna u l-ħsibu li l-impjegati jkomplu jiżdiedu fi żmien li ġej. Iva fil-fatt għandna żewġ klijenti importanti hemm ta' reputazzjoni mondjali li sal-aħħar tas-sena nibdew nissupplixxuhom bil-prodotti tagħna u qed nikkalkulaw li konna bżonn madwar 8-10 minn nies oħra biex inkunu nistgħu naqdu l-ewwel ġiex klijenti oħrajn. Il-Ministru Mirjam Dalli rimarkat dwar il-mod għaqli li bih din il-kumpanija qed tinvesti issa biex tilqa' l-isfidi tal-futur u ħeġġet negozji oħra jagħmlu l-istess. Qegħdin naraw li ninċentivaw aktar kumpaniji biex imorru għal skemi bħal mija l-iskema Smart and Sustainable għaliex irridu li l-kumpaniji jkunu parti minn din it-tranzizzjoni fejn finalment bħala pajjiż inkunu f'pożizzjoni li konna ekonomija li verament ma tniġġis. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jżur is-sit www.maltaenterprise.com.